Għalkemm il-veduti ta' Malta jiġbdu ħafna turisti minn barra, kultant tieħu gost tagħmilha ta' turist f'pajjiżek stess. U fl-episodju tal-lum se nlibsukom kappell tax-xemx u neħdukom faċċata tal-Fliegu biex ngħidu kelma ma' Christine Vella li taħdem l-uffiċċju f'Għawdex tal-MTA. Pożizzjoni tiegħi hija ta' Senior Head ta' Għawdex, nieħossib l-uffiċċju tal-MTA li għandna hawnhekk. Għandna sezzjonijiet diversi, għandna l-Information Office li jara madwar 60,000 persuna fis-sena. Imbagħad għandna wkoll sections tal-licensing u cash office fejn jistgħu jiġu n-nies iħallsu direttament, naqduhom f'applikazzjonijiet għal ħruġ ta' permessi ġodda u affarijiet relatati. Imbagħad għandna wkoll is-section tal-infurzar, forsi l-aktar section jibsa ovvjament u li tinvolvi responsabiltajiet. Bħala nfurzar nifukaw ħafna biex naraw li qed jiġu regolati l-attivitajiet turistiċi u wkoll li jilħqu l-istandards meħtieġa. Għal dan il-għan isiru spezzjonijiet fis-setturi tal-akkomodazzjoni fejn għandek farmhouses u appartamenti, setturi tal-lukandi wkoll u guest houses. Ta' kull sena niċċekkjawhom, issirilhom anke dik li nsejħulha reclassification skont il-bżonn u biex naraw li jżommu il-livelli neċessarji. Nfurzar ieħor jinvolvi li affarijiet relatati ma' permessi ta' tables and chairs, gwidi turistiċi fejn ċekkjaw naraw li qed jagħmel guiding huwa liċenzjat mill-MTA u jkollu t-tag neċessarja. Xogħol ieħor ikun relatat diving centers u diving sites, dik nagħtuha ħafna priorità għaliex huwa sport riskjuż, allura importanti li l-standards kollha jkunu osservati kemm ġewwa d-diving center kif ukoll fuq is-sit fejn ikunu se jinżlu jagħmlu diving. U wkoll xogħol pjuttost delikat għaliex l-officers jkunu joqogħdu attenti ma tkellemawx qabel ma jagħmlu d-dive pereżempju għaliex tista' forsi tinkwethom jew teċċithom b'xi mod. Għala tistenna sakemm jitelgħu mbagħad niċċekkjaw il-karti kollha u li kellhom kollox in-regola. Dak huwa ftit mix-xogħol li nagħmlu, għandna xogħol ieħor relatat mal-beach management fejn fis-sajf nieħdu ħsieb il-Blue Flag beaches u anke beaches oħra mhumiex Blue Flag u mod partikolari ħafna mill-enerġija tagħna wkoll tintefa' fuq kemmuna ġewwa l-bajja tal-Blue Lagoon. Min-nies li konna naħdmu ġewwa dan l-uffiċċju llum kbirna u għandna 18 ruħ. Kulħadd jaħdem fid-diversi setturi kif spjegajt. Il-challenges żdiedu kif għedlek, ovvjament la tiżdied il-workforce tkun tista' tilqaħħom ukoll. Huwa ta' sitwazzjon kbira lina tara dak in-numru dejjem jikber ta' kull sena ta' liċenzji li dejjem jiżdied. U ta' pjaċir ukoll li nnotajt matul din il-medda ta' snin kemm żidna bħala livell ta' prodott, kemm fil-farmhouses, kemm fil-hotels, kif ukoll fis-settur tar-ristoranti. Ġifieri għandna livell jina ħobb insifer u nara barra, però għandna livell nħoss jikkompeti tajjeb ħafna, anke bħala value for money. Naf ġieli jkollna ċertu kritika, forsi anke minn Maltin għal Għawdex u anke Malta bħala pajjiż li aħna pjuttost expensive, però on the whole nħoss li we offer a good value for money u dan huwa rifless ukoll fis-surveys li tagħmel l-MTA mat-turisti fejn jagħtu feedback tajjeb mod partikolari fuq Għawdex. Anka bħala Għawdex bi pjaċir ngħid għandna persentaġġ għoli ħafna ta' repeat visitors u dawk huma kollha indikazzjonijiet li t-turist qed ikun sodisfatt li jiġi bisib u bl-esperjenza li jkun ħa. Wara li gradwat fir-relazzjonijiet internazzjonali u l-istudji kontemporanji tal-Mediterran, Christine kienet beħsiba toħloq karriera fid-diplomazija. Madankollu il-perkors professjonali ġibida band oħra u wara li daħlet mal-MTA 22 sen ilu qatt ma ħarset lura. Jiena gradwajt BA Honours International Relations European Study u dak iż-żmien kien kelli f'moħħi nkompli fil-settur tad-diplomazija. Però bad biddilt l-ħsieb anke għaliex dak iż-żmien kien għandna laqas aħna fl-Ewropa bħala Foreign Office ma kien hemmx dik domanda kbira għal-recruitment. Bad kien dunajt sirt naf b'applikazzjonijiet li ħarġet l-MTA fl-infurzar ngħidlek id-dritt kont ftit skeptika, però l-papa kien inkoraġġieni applikajt u minn dakinhar quddiem ma ħarġx lura.
żgur l-akbar role model tiegħi huwa l-papa li kienu wkoll head of department, kont immur anke miegħu fuq ix-xogħol u għallimni ħafna ġew affarijiet li jidħlu fik intu qed tikber. B'mod partikolari mbagħad il-valuri li tawni kemm hu kemm il-mama, valuri u prinċipji sodi ta' integrità u onestà. Però nixtieq ukoll minn hawnhekk insellem il-mibki s-Sur Joe Lanzon li miet milux. Meta dħalt l-MTA kien laqani ħafna u beda jenni kien il-mentor tiegħi u kienet dik il-persuna li tatni l-kuraġġ li napplika għal din il-kariga li ħadd ta' 11 sen ilu u kien jemmen ħafna fiha. Neqpa fatti nafulu sal-lum. Minn hawn nixtieq ukoll nirringrazzja u nsellem il-higher management tal-MTA li dejjem tawni fiduċja sħiħa, dejjem sibt is-sapport tagħhom u qatt m'għamlu distinzjoni għax jiena mara. F'din il-professjoni importanti ħafna li qatt ma taqta' qalbek, li tkun determinata u assertiva u li dejjem ma tgħidx di diffiċli jew di tidher impossibbli għaliex mill-esperjenza li għaddejt minnha affarijiet li kienu jidhru literalment tista' tgħid impossibbli saru għamilnihom anke proġetti forsi ta' stakeholders privati tieħu fatti sodisfazzjon tarhom tkun fil-bidu valuta magħhom fil-bidu tix inġithom anke l-idea għalkemm ikun hemm challenge kbir tasal għat-tragward u tiftaħ u tibda tiffunzjona. U għal daqstant dik li żgur li tallimt dal-snin kollha li nniegħu li qatt ma trid taqta' qalbek, qatt ma tgħid le, qatt ma tgħid di impossibbli. Tkun dejjem pożittiva ovvjament ukoll. Il-pjaċir f'xogħla tgħidilna Christine huwa grazzi għal kemm hu varju u dejjem jinbidel. Iżda l-kemm ix-xogħol innifsu żgur mhuwiex monotonu, id-diversità tiegħu iġib miegħu wkoll diversi impenji u responsabbiltà li ma bħala. Tibda fil-ħodu xek tħaffef tlaħħaq mal-ħin biex wasal it-tifel l-iskola u mbagħad neqpa' ġejja hawnhekk bil-mixi għax tinsab qrib ukoll. Minħobb ngħaddi nagħmel vista żgħira ġewwa San George, il-parroċċa hawnhekk. Ġien nitkellem mal-kollegi, nara kellhom xi problema jew nqalet xi ħaġa u nindirizza ovvjament l-aktar affarijiet urġenti li jkunu urġenza. Nara l-emails u tibda bix-xogħol ir-rapporti, investigazzjonijiet tagħna, xogħol relatat mal-każijiet tal-qorti, tkun trid ħafna preparazzjoni. Ġieli konna pereżempju kellna fil-karnival għamlu eżerċizzju intensiv biex nfittxu postijiet tabtala qed jinkrew mingħajr liċenzja. U hemmhekk ġieli għadna għaddejjin dak ix-xogħol, ħriġna l-warnings, minn ma jattemprax ruħu, imbagħad ikun imiss anke l-multa, eċetera. U taħdem ukoll mal-operaturi, ġifri aħna naħdmu ħafna magħhom f'sens teddukhom turihom x'hemm bżonn isir biex nagħti l-impressjoni li tgħid aħna moħħna wara l-warnings u l-multi. Ir-rowl primarjament tagħna huwa edukattiv u ta' għajnuna ma' nies li jaħdmu fis-settur ukoll mat-turisti ovvjament. Waħda mill-isbaħ esperjenzi tiegħi kienet meta ftaħna dan l-uffiċċju li ninsabu fih illum, kienu fit-2011. Aħna qabel kellna uffiċċju żgħir ħafna u ħadna dal-post kien xell form irranġajnieh u eventually ġejna hawnhekk u kien kbir biżżejjed ukoll seta' jakkomoda influss ġdid ta' ħaddiema u hawnhekk ukoll l-MTA qiegħda turi l-importanza li tagħti lill-għawdeġ b'dan l-uffiċċju. Esperjenza sabiħa ħafna la dal-qalbi wkoll hija meta rbaħna l-ewwel Blue Flag ġewwa għawdeġ kienet ir-ramla l-ħamra. U sussegwetament ukoll meta ġibna l-Blue Flags ta' Ħondoq ir-Rumin u wkoll ta' Marsal Forn Bay. Mhuwiex dejjem faċli li ssib dak il-bilanċ bejn l-impenji tax-xogħol u wkoll l-impenji u d-doveri tal-familja. Però matul iż-żmien titgħallem tipprioritizza u dejjem timprovja fuq it-time management. Jiena li għal kwistjoni ta' time management kemm tippjana u li tara fil-priorities. Jiena xogħli skont iż-żmien tas-sena fis-sajf inkun ħabta ħafna, però tqassam il-ġurnata sewwa mbagħad ċerta nsibu l-ħin għall-lawm, il-ħin għall-ħruġ u anke l-passatempi kollha tagħna. Lin-nies oħra ngħidilhom li jekk forsi f'xi sitwazzjonijiet tħossukom li trid taħdem aktar jew trid tipprova ruħek aktar, ma
ma trix taqta' qalbek jew tħallija tinkwetak. Inti persuna taf il-performance tiegħek kif fejn tista' tasal, tagħmel ħiltek kollha, la darba tagħmel ħiltek kollha, tkun iffukata fuq ix-xogħol u determinata, ir-riżultati għandhom jiġu. U issa li wasalna fit-tmiem id-diskussjoni tagħna, wasal ukoll il-waqt li ngħidu saħħa lil Christine u naqbdu l-aħħar vapur lura lejn Malta. Imma l-vjaġġ ma jaqafx hawn għaliex fl-episodju li jmiss nesploraw perspettivi ġodda ta' mistiedna speċjali oħra. Narawkom. Il-mara jixtieq jirringrazzja lil Ministeru għat-Turiżmu, lil Malta Tourism Authority u l-Institute of Tourism Studies.